Ir-realtà ta' Covid-19 laqtet lil kulħadd u b'diversi modi żgur li ġalitna naħsbu ftit fuq ir-realtà tagħna anke bħala Knisja fis-soċjetà Maltija tagħna llum. U kif laqtet il-Covid-19 ir-realtà tagħna bħala Maltin? B'modi kollha differenti. Hemm min laqtitlu l-but, hemm min laqtitu fiżikament għax propju intlaqat minn dan il-virus. Lilna bħala nsar imma laqtitna wkoll f'dak li hu tant għażiż għalina u dak li huwa tant għal qalbna. Hekk ir-realtà li aħna permezz tas-sagramenti tal-Knisja niltaqgħu ma' Ġesu wiċċ imwiċċ u nkunu mhux biss nistgħu niltaqgħu miegħu imma anke nqattaw żmien miegħu u nirċevuh ġewwa fina ir-realtà tas-sagramenti tal-Ewkaristija. Biss id-dinja ta' madwarna tallimna wkoll. Il għaliex kien hemm min kien tassew kreattiv f'din is-sitwazzjoni kollha ta' Covid-19 biex baqa' rilevanti għal dak li kien qed jagħmel kellu bżonn, pereżempju kien hawn min kellu bżonn jibdel l-operat tiegħu. Jew iċċaqlaq minn mod kif jagħmel l-affarijiet għal mod differenti, jew totalment differenti. Imma b'dan il-mod il-bniedem tan-negozju seta' wkoll jara kif jagħmel jibqa' rilevanti. Li jibqa' parti mis-suq. Li hu ma jinqatax barra b'mod awtomatiku. U hekk rajna anke pereżempju ristoranti, ħanġib eżempju wieħed, li flok baqgħu joffru l-ikel billi tmur hemmhekk u tiekol fil-post, jew joffruh bħala take away. Hekk dan mod ġenjali kif il-bniedem jaħseb biex jissalvagwardja propju dak li hu tiegħu, jew dak li huwa qalbu għalih. Aħna ukoll għamilna l-istess uħud minnha, ukoll ippruvajna insibu metodi ġodda biex nibqgħu f'kuntatt ma' xulxin, man-nies, anki speċjalment mod speċjali l-kappillani, b'diversi modi ippruvaw jaraw kif jagħmlu ħalli dal-kuntatt mal-merħla tagħhom ma jinqatax. Ħafna minn dan għamilnieh u jkollna ngħiduha din nammettuha permezz tal-mezzi ta' teknoloġija. Li sa ftit ta' żmien ilu jekk inkunu realistiċi ma' nfusna u ma nikdbux u nammettu realtà kif inhi, ma konniex narawhom b'dan il-mod, żgur. It-teknoloġija konna narawha bħala xi ħaġa li qedem biex tuża għal ċertu xogħol biss, imma mhux biex nidħlu f'kuntatt ma' xulxin. Naħseb li minn dan il-lat għamilna ħafna u għamilna żejjed. Ġifieri pruvajna nadattaw lil nfusna għal din ir-realtà li qed tinbidel. Il-mistoqsija importanti quddiem din ir-realtà kollha immissa la tgħaddi din ir-realtà x'se jiġri? X'se nagħmlu aħna? La darba ikollna il-possibilità li nerġgħu niftħu l-knejjes u nibdew nattendu mill-ġdid fil-Knisja biex nieħdu sehem nipparteċipaw propju fl-Ewkaristija u fl-attivitajiet fil-liturġija tal-Knisja. Naħseb li biex inwiġbu dil-mistoqsija rridu wkoll naraw x'ġara matul dan il-perjodu li jinna maqtujn minn xulxin fiżikament. Illa li żgur u ma nkunux qegħdin nesaġeraw jekk ngħidu li kien hemm min f'dan il-perjodu nqata', min f'dan il-perjodu m'għadux iħoss il-bżonn li jkun parti minn din il-komunità nisranija. Kien hemm min irraġuna u hemm min żgur qed jirraġuna kif jiena għaddej mingħajr qudiesa mingħajr kuntatt, u allura x'inhu l-iskop li jiena mmur u niltaqa' f'din il-komunità nerġa'. Mhux id-dinja ma baqgħetx iddur u għal min kien forsi din il-qudiesa jew il-kuntatt mal-Knisja kien ta' nhar ta' ħadd u allura kien biss id-dmir, id-dover, għax ma jkunx ġieħat jekk ma tkunx smajt qudiesa u għax inti mdorri tagħmel hekk, hekk daw bqa' ċert li dawn li kienu qegħdin fit-tarf tal-komunità issa żgur li ħajjiġu fuq barra. Imma dan għandna ġielna naħsbu u jiena fuq din nixtieq li naqsam ftit ħsibiet magħkom, iġġielna naħsbu dwar x'nifhmu b'komunità aħna. X'inhi l-komunità għalina? Illa li x'inħoss li ħafna drabi l-komunità nisranija anke għal minu ta' ġewwa
hija biss bħal service station. Fis-service station inti tmur biex timla l-petrol, biex timla d-diesel, biex tara għandek bżonn ilma, tajers, etc. Ma tmurx f'service station biex tibqa' fiha. Tmur hemm, tieħu dak li għandek bżonn, tieħu s-servizz u titlaq il barra. Xi kultant inħoss li aħna l-komunità irridu ċejnija għal dan il-mod. Jiena mmur qudies nhar ta' ħadd għax hekk hemm dorri nagħmel. Jew inkella biss biex nissodisfa l-preċett tal-qudies. Imma għaliex, hawn jridu nistaqsu l-mistoqsija fundamentali, għaliex inħoss il-bżonn jiena llum tal-komunità. Xi tfisser il-komunità għalija llum? U rridu naraw dan ukoll għall-kuntrarju ta' it-tifsira ta' soċjetà. Ma nixtieqx nidħol f'dibattitu soċjoloġiku hawnhekk ta' x'inhi komunità u ta' x'inhi soċjetà. Imma fi ftit kliem il-komunità hija dik il-ħaġa li nagħżilha jien, għax irida jien. U rrid nista' nagħżel minn diversi tipi ta' komunitajiet fejn jiena nista' nappartieni. Ekku allura il-komunità li aħna qegħdin nibnu li hija Knisja. X'komunità? X'tip ta' komunità hi? Naħseb irridu nibdew billi nżommu quddiem għajnejna dak li hu l-iktar importanti. Li din il-komunità mhix xi ħaġa li tiġi imposta fuqna, ġifieri tiġi minn fuq u bil-fors tkun ġo fiha inti. U allura dan jitfa' ħafna responsabilità fuqna personali. Illi li aħna responsabbli biex nibnu din il-komunità li nsejħula Knisja. Aħna lkoll ġebel ħaj f'din il-komunità. U komunità hija b'saħħitha daqskemm nagħmilha jien, mhux daqskemm jagħmluha s-saċerdoti, jew il-kappillan, jew l-arċiprit, jew l-isqof. U allura hawnhekk iridu nagħmlu daqsxejn eżami tal-kuxjenza issa biex naraw kif se nimxu l quddiem. Jien x'tip ta' komunità nixtieq li jkun hawn wara din l-esperjenza ta' COVID-19. Ma nistgħux nieqfu żgur dak li bdejna nagħmlu. Konna qed nagħmlu ħafna affarijiet dal-aħħar li speċjalment fuq il-medja, speċjalment fuq il-medja soċjali li qabel ma kinux isiru. Imma dawk nistgħu issa nwaqfuhom hekk ħabta u sabta u dawk l-anzjani li tassew ma jistgħux joħorġu mid-djar u jixtiequ jkunu parti minn din il-komunità. Issa f'daqqa waħda ħnaqtawhom. Ma naħsibx li nistgħu nagħmlu hekk. Imma fl-istess waqt iridu nistudjaw biex dak li konna qed nagħmlu qabel ma ġiet din il-problema tal-COVID-19 naraw għadu x'aġġornat. Naraw għadu x'jott u relevanti għan-nies tal-lum. U nistaqsu ftit lilna nfusna kif nista' nkun iktar aġġornati jien, kif nista' nilħaq iktar nies illum jien, kif nista' nkun iktar effettiv f'dak li qed nagħmel. Ma jfissirx li għax ikun hemm min jaqbeż fuqna mill-ewwel kif ngħidu hekk, ma jfissirx li ħanibdlu l-prodott tagħna, imma se nibdlu l-pakkeġġjar, il-mod kif jidher minn barra. U naħseb din hija il-biċċa xogħol li aħna għandna issa bħala komunità Nisranija u Malta. Din hija l-biċċa xogħol li għandna nagħmlu. Kif se naqbdu dal-prodott li għandna li n-nies iriduh, imma nagħmluh li mhux biss jiġi qisu jidher impost fuqhom, imma jiġi prodott li għax hu sabiħ u għax hu relevanti taqbdu f'idejk biex tara x'fih.